Elbu l-biża' aħjar uf milli jaħ. Dan kien il-messaġġ b'saħħtu li għaddiet is-Sinjura Michelle Muscat waqt it-tnedija tal-kampanja għal din is-sena ta' Pink October. Bħas-sena l-oħra din il-kampanja se twassal messaġġ b'saħħtu dwar il-kura u l-prevenzjoni tal-kanċer tas-sider. Il-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold saħqet li jeħtieġ li aktar nisa jelbu il-biża' u joqogħdu għall-eżaminar mammografiku biex bekk f'każ li jkollhom xi ħaġa ħażina għal saħħithom jilqawha minn kmieni. Spjegat kif il-kampanja ta' għarfien u kuxjenza se ssir fil-bliet urħula madwar Malta u Għawdex. Hawnhekk aċċennat li f'Għawdex il-kuxjenza dwar il-Mart għadha trid tissaħħaħ iżjed u se jsir programm importanti b'rabta ma' dawn it-testijiet. Michelle Muscat saħqet ukoll fuq il-kampanja ta' għarfien li se ssir fl-iskejjel. L-idea tagħna hi li l-ġenerazzjoni li jmiss ma tikbirx b'del biża' imma ikollha diġà xi ħaġa mwittija li t-tfajliet u anke s-subien meta ħajsiru adulti mhux se jkunu forsi jitwerru mal-kelma breast cancer u cancer bħalma forsi l-ġenerazzjoni tagħna tal-lum. U allura għandna l-Marigold School Program li ħajkun qed iżur dawn l-iskejjel. Brabta mal-kampanja Pink October se jittellaw 4 attivitajiet ewlenin li huma l-Bike Ride, Doctors in the City, il-Pink Night Walk u l-Pink Ball. Dawn l-attivitajiet se jkomplu jiġbru flus li mbagħad il-Fondazzjoni Marigold qassamhom fi programmi u lil laqdiet mhux governattivi li jaħdmu fit-tisħiħ tal-kuxjenza għal kanċer tas-sider. Mart il-Prim Ministru temmet tisħaq fuq il-messaġġ b'saħħtu li għandu lan ikompli salva il-ħajjiet. Din il-biża' l-kemm aħna nitkellmu dwarha l-kemm naffaċċjawha, però għataw ħafna nies li l-biża' taħkimhom. U allura l-idea tagħna hi li kemm jista' jkun ngħinu n-nies jikkwantifikaw din il-biża' tagħhom. Il-biża' minn xiex, il-biża' għal xiex. Biex tmur tagħmel screening m'għandekx għalfejn jkollok biża' għax mhux se tweġġa' mhux se tkollok offerta barra minn hawn u ovvjament jekk inti għandek xi ħaġa se tiskopri u jekk tiskopri qabel għandek iċ-ċans li tgħix. U allura dejjem hemm il-pożittività li toħroġ minnha.